الليل الطيب بتاعي ميلانيستي وانكا مش xnajt, droma kemuna, nista ngħidha droma kemuna tagħna fil-Paris jkun hawn min jitħaq. Però vera sens tal-kelma, Cremonese qabel din logħba kont qed nisma' llum jiġifieri. Ara telat fuq il-gwardaroba fuq il-kabord parat tidher. Tarawha? Telat. Dik biex tgħidilkom hello. Il-Cremonese qabel illum seba' darbit San Siro, seba' tal-fit. L-aħħar waħda kienet fl-1996, 7-1 b'żewġ gols ta' Dikanio. Għal min tħobb iħobb l-istatistika. Li jiskurjaw gow Cremonese nifhimha. Imma mhux li jiskurjaw fi 80 minuta u gow li kważi li kieku ma kienx free kick ta' Junior Messias fi 93 minuta kienu jibqgħu bih. Ħarġu punt f'żewġ lobiet li Cremonese ma rbaħlhomx darba. X'hemm xi tgħid. Is-soltu storja, kif timina inna fuq wara daqshekk. Daqshekk aħna. Daqshekk. Trabel kbir. Ħanibqgħu sejrin bjadi. Ma nafux nikkontrollaw din. Ma nafux li rridu niskurjaw mill-ewwel. Alright, tgħid li skurjajna fi 13 minuta ħassaruna, imma kellu jitħassar u għaskiku ma kellux jekk tħassar. Ir-riżultat xejn xejn jaqra dak il-ħin. Ma sax noqogħdu żejrin hekk. Aru każa hu. Aru każa. U ħafna jgħidulek mhux Pioli bidel daw kollha. Iva, veru. Veru, għandkom raġun, veru. Però il-gol għajnieh fuq din. Xin daħlu kollha, xin daħlu Leao, Giroud, Krunic, Tonali le. U Tejox li ovvjament ma daħx. Fil-go fimni go kif jgħidu Taljani da Polli, bil-Malti go ta' Tiġiġ. Ex literalment ekku. U kereka waħdu ma' d-difiża ċentrali tnejn li huma ġifieri ċaw Kalulu. Għamel finta. Eleb li Kalulu, ċaw nduna, xkellu ħsib, u kereka kif ħajalqu ġi Kalulu, laqtu, li ċaw, eleb li ċaw, u kereka skurja. Gow li ħallini bħal miftuħ. Fil-veritax. Gow li jekk tipprova u tipprova tifmu, naħseb qatt ma ħajna xilek issib kif. Imma somma. Kien go ħanuża espressjoni ta' nek li qlajna nisperaw li jaħdu elezzjoni issa qegħdin is-seba' post. Jew is-sitt, jew il-ħames konna imma somma. Żona Ewropa League. Laħquna l-Atalanta, qabżuna l-Inter, ir-Roma nirringrazzjaw l-Alla li ġewdru, għax kieku qabżuna ewwel. Issa l-weekend li jmiss hemm daw it-tliet logħbiet. Atalanta, Juventus, Milan, Lazio, Roma, Inter. Dik kienet opportunità li bejn akkwistaw iktar punti. Konna niġu kieku r-raba daqs l-Inter b'60 punt. U nistennew biex naraw sejġri fil-weekend. Infakkar illi fil-weekend aħna nlabu kontra tim li m'għandux Ewropa għax inqalab. Sarri dejmek jagħmel jaqla t-tim tiegħu mill-Ewropa biex jikkonċentra fuq l-objettivi tal-kampjonat. Imma aħna għandna Champions League tliet tim wara, erba' u żgur illi tlesta Milan moħħhom fiha jistgħu jdum jgħidu li le għax anke llum kienu din jaħsbu fiha, żgur. Tgħid li m'hemmx ir-Roma mal-Inter hija rej ma' Roma mal-Inter tgħidu ma jilagħbu fl-Ewropa. Roma għandhom l-Ewropa League ukoll. Sa se jiġri però situazzjoni kif inhi mhijiex sitwazzjoni tajba u ma nafx kemm se naslu li nitlu mal-ewwel erba'. Kienet xi ħaġa li kont kważi ċert nagħmluha, imma kif ġiet is-sitwazzjoni ngħid li diffiċli ħafna.
Issa. Fadlinna l-Lopebes. Għanna Lazio, bad Champions League, Spezia, bad nerġaw Champions League, Spezia way. Imbagħad Sampdoria. Imbagħad wara Sampdoria għandna l-Juventus. Imbagħad għandna l-Verona. Tliet timijiet Sampdoria, Verona u Spezia. Tliet timijiet li qed jiġildu biex ma jgħawx. U żewġ timijiet l-oħra Lazio u Juventus qed jiġildu magħna għal post fil-Champions League. Dik hija situazzjoni preżenti. Ma nafx imma jekk ma nitlux Champions League, il-proġett ikun falla b'mod totali. Falla b'mod totali. Mhux qed ngħid li mhux se nitlu, però situazzjoni preżenti ma tistax tgħidlek li torqod rasek mistrieħa li ħadet tfal żgur. Issa naraw żminiet inha Paris. Nitkellmu wara nhar is-Sibt ovvjament wara Milan Lazio. Ċaw ċaw l-aħwa, lejl it-tajjeb u forza Milan.